Fl-aħħar jiem l-ewwel ħalbiet tax-xita u r-rad bħal donna maħabbru li l-ħarifa u t-temm xitwi beda jorob, is-ħana tas-sajf bil-mod il-mod tibda tbatti. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għamel analiżi tal-perjodu bejn Settembru 2023 u Awwissu li għadda, perjodu li fih tkejjel 249.8 mm ta' xita biex is-sena tax-xita 2023-2024 kienet it-tieni l-aktar waħda xotta fir-rekords. F'dan il-perjodu tkejlu 295.5 mm inqas ta' xita minn norma klimatika. Minn 366 ġurnata, 58 ġurnata ġabu magħhom ix-xita. L-uniku sena meteoroloġika aktar xotta minn din kienet dik tal-1948, meta l-Uffiċċju Meteoroloġiku kejjel 230.7 mm ta' xita. Skont l-istatistika, ix-xhur kollha bejn Settembru 2023 u Lulju li għadda kienu aktar xotti minn normal. L-uniku xahar li fih tkejlet aktar xita kien Awwissu meta f'ġurnata waħda fit-22 ta' Awwissu tkejlu 13.2 mm ta' xita jew 3.5 mm aktar minn norma tax-xahar. L-ammont ta' xita mkejla f'Awwissu kienet biżżejjed biex is-sajf meteoroloġiku kien ftit iżjed imxarrab minn normal, anke jekk Lulju kien l-aktar xahar xogħod tas-sena. Fil-fatt it-tieni xahar tas-sajf baqa' kompletament niexef qoxqox. Ottubru 2023 baqa' markat bħala l-aktar Ottubru xogħod fl-arkivju tal-Uffiċċju Meteoroloġiku. Matul dan it-tieni xahar tal-ħarifa meteoroloġika kienu tkejlu biss 0.2 mm ta' xita. Ix-xahar ta' wara ħamel tajjeb għalih u l-ċuħ tar-raba' ħadu r-ruħ wara bidu xogħod għas-sena tax-xita. Fil-fatt Novembru 2023 ġab 153.6 mm ta' xita biex kien l-aktar xahar imxarrab fl-aħħar sena tax-xita. L-istess xahar immarka wkoll il-ġurnata l-aktar imxarba tas-sena meta fit-22 tax-xahar tkejlu 26.4 mm ta' xita. Matul ix-xhur li għaddew il-Gżejjer Maltin esperjenzaw 14 maltempata bir-rad u 3 ġranet li fihom niżel is-silġ fl-24 ta' Novembru, fis-6 ta' Jannar u d-29 ta' Frar.